Il-ħadsa nofs il-lejl u l-aħħar ċans biex tagħti donazzjoni e kif tasal fit-tmiem għall-maratona ġbir ta' fondi ta' Oħloq Tbissima. Il-maratona ser tkun ilha tixxandar għal total li jilħaq is-60 siegħa. Infatti l-ġbir ta' fondi beda l-ġimgħa 19 ta' Lulju fejn it-telespettaturi kollha ntalbu jagħtu donazzjonijiet tagħhom għal dawk fil-bżonn, b'mod speċjali b'risq is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. L-isforzi ta' dawn il-missjonijiet huma preżenti kemm f'pajjiżna f'Dar San Giuseppe f'Santa Venera kif ukoll lil minn tutna bajnuna li tasal f'pajjiżi bħalma huma il-Peru, il-Pakistan u l-Filippini. Donazzjonijiet jistgħu jingħataw permezz ta' telefonata, SMS jew anke online mis-sit tagħhom oħloqtbissima.com. Tul ix-xandira live ġew preżentati diversi somom ta' flus li kienu akkumpanjati ma' numru ta' spettakli fosthom ta' sfin, kant u daq ta' mużika. Saret ukoll qudiesa f'Dar San Giuseppe Santa Venera b'attendenza numeruża. Fost il-parteċipanti kien hemm ukoll preżentaturi, personalitajiet u bosta volontiera li taw il-kontribut tagħhom sabiex tkun tista' tintlaħaq somma akbar li ser tkun qed tibdel għall-aħjar il-ħajja ta' bosta li huma fil-bżonn.